nil-album għal-produzzjoni la tikber kun ta' produzzjoni bħibba ta' Karl Schembri. Fi ta' bizizar nitlobkom titfu l-mobiles, iżommu l-maskli tul il-rappresentazzjoni kolla, jew il-visors, taraw illi maċaqlu uġi siġijiet biex inżommu il-distanza, u meta tuħorġu, tuħorġu dejjem bil-distanza f'moħħkom. Grazzi ħafna, nisperaw li tiddeberġu. Ma li proponi? Miħaj, wastak li jgħajla għadaljek muxi? Tajtan bissirek li blaqar? Ma taħħana għa Twani? Twani! Speaking! Itti! Twani hi! Korsa xaħna għatbalt għajna xem li biskinet tarani? 20 sanilu! Zmin il-Covid! Kam kellek jem? Xi fajf ux? Insomma, għaxħadek iċċassat bil-bera! Jien, Twani! 20 sanilu fleffi? 20? Dax taħwitu? Ma Le maus cowboy iħor pali! Ija, daqs wudin t-cowboy ħelu bil-mod! Terġax s-semmi ħil-dak kemma naħmlu! Wudin cowboy t-tu istori! Iva, hi! Għattar kem minn bravu, irbaħ vjaċ! Għalgud li b'dajax għalajti! Inti dak li kont ġiret maħi minn utajra liħ meta kien zera! Kiet għajm nifnof stari għara s-dita miħek kimurru s-bu t-tkellem għal-ħajt! Xmaħi ġiret minn maħħa! Taqaf tu li rasi Peppa Pikku t-tu istori fuq! Ma kienx tebli li kont ġajti! Imma għadni għed nistenna jien! Arani ħanħu minn dej, sadis! ċinu? Sadis! Zomdaċi! Jina! Naħabba fika minn mill-lebda ċellola ta' ġisimma miċerta! Assa parkem miċerta li tritt iż-żewġ il-dal-povru ġuvi! Zom! Et inżom! Jien! Intu għajak ibret pintek u qasbis sindu najt! Ġej parkem tal-kaċċa, ti provo tiġbor ġieħek! Kemm bkejt ma taħadu ilek 20 sena ilu għor sieħbi! Aski kun jħdu li bot Nutella ma kont kif kita' sena! Zom waħda! Iżda ċiedi hi! Inżom? Inżom daqxej? Inżom waħda? Sena! Ħalli nispjegalek! Mhux mi għajt tispjega ruħek baħħu! Imma baħħa! Imma kollu għal xejn, għax laqqas jien ma trid kelmek. Tista' tmur. Ċaw! Lillom okettila li ma tridx tiżewweġ. Min qallek li ma jridx. Man tekx gatz tajblu! Issa wara joqgħod ibkit għandi! Is-soltu! Tħassarlek it-tablet? Mur Antwani! Għamilt bibi taħti! Mur Antwani! Għalat xebom! Oh, zom! Mur Antwani! Ux biex s-siktifen, jim biskolna, kiet ma konċ. Nisma konċejn, u kelli sens aktar. Nisma! Nisbinti għadek mandu, najġ li jata għu. Rridit kelli! Man dekx xie. Da, zom, kini ċans, please. Saħħa! Arrivederci! Salut! Happy Easter! Tista titla indu kwa jafit? Grazzi! Ma kienx kompliment? Int ma taħmel xejn minn ajri! Ma nafx għala tipatiġi! Ma nafx għala tfaċċajt fuq kollox, ħadd għadma batalik! Konti kellek għax. Naf, sparatu għax tiddejjaq tajt!
Kont kellimni għax kont tibżal, jekk ma tkellimniġ iweġġa' lil-wudjux. Imma jien biskot nisimgħek safrattan. Okej, ġieli kont hemm għalija. Intrid titnejjek bija jaqgħu. Dak hekk xi li kumpliment kien. Jien provajt injorani. Imma għalija dejjem baqa'. Ara lill-Elsa! Lill-Elsa kont tistma' sew imma hux. Tafala għax ma kienet merik f'xejn. Kont taqgħod tibkila u jien biċċa pupa tħares lejk u ma tgħid xejn. Ara jien. Jien kont nurik l-affarijiet, kif inhuma? Twan, fejn qiegħda Elsa? Twani, Elsa fejn qiegħda? Xiex, Elsa! Fejn kont poġġejt għajt? U mel inta tek tal-pupi! Ejja, Twani, jien naqra msiba! Żadejn oħra! Sew, tissewwiċ! Għawed moħħok fil-pupi! Ara vera l-ġolħajt, u dorbda timtis lex xitfinni f'nof Central Strip u biex xifuqi! Imma għalja jiena kont ħallejta fid-dar ta' missieri qabel taqna minn għandu possibbli. Ja, dik qatt ma tlaqta mill-idejja, ma jistax ikun. U Elsa fejn inti? Tiftakar meta xtrajjilek. Mhux ħadejri, thank you! Sibżali, eh? Ara kamilek tixtieqa. Ara, issa, ma tabbordunax il-oħrajn, ta? Le, kollha nħobbhom. Kellek biżejjed tojs qalbi, ma nafx inta din. Hekk taħseb? Kellha ħafna, mhux vera. Kemm taftu s-servet ngħid. Kella bizzejt toj, zuxet? Veru, le? Naf! Għandek raġun. Kontili naf infatti. Għalek kont sanejt? Naprezzu jitfakker, Nancy. Naprezzu ħafna. Għalli jista jkun ma tajx titwila l-kont tal-bank tiegħi jux. Biex tibko ferma kam għandek toj stiġa. Muqadni ġaħazin. Bajet li kiet ġaħazin, għajin! Kmilek tixro. Kmile ħafna. Għabel ġi toħħad guttaj ma kerin dit guttaf xaħġoħra. Kalm ħafna, qed miegħek se tkompli tparla fil-vojt mhux ħaj fdalli għas-loħra! Minix imparla fil-vojt! Il-pupa x'tlajdiela x'rid jien! La jien biss naħdemgħu! La jien bu kapaċi tagħmel xejn li ftitta mali tkun ħajja taqishek fela! Ma qbadx! U mhux ħanaqbad għax min kapaċi għal xejn! Ara ma tgħidx tipprovu tiddaħħal li x'naqgħi b'flusi! X'brasek idur! Mhux sajjem! Għandi l-ġuħ. Ibalti la wiskin, ja majjal! Imma l-arma ta' kien ikun xi ngħid ġift. Għadni niftakara tgħidlek illum. Missierek xonta bil-lejl, mhux ġo kamartek u toħroġ. Niġi jien inqajmek fil-għodu. Malli jasal dejjem kien isib fuq xiex jiġġieled! Tisbidu għajat galon! Ma tkellek tiġi jommok f'dejk! Titmuħ f'idea! U tibki bluġir! Meta kont inkun id-dar, Elsa kienet tkun jew f'idejja jew f'kamarti. Allura għadem hekk! Uff Twan, kif ma nistax niftakar għajt? Inti ftakar x'kilt il-ġimgħa li għaddiet? Le! U allura kif tista' tiftakar ħallejt il-Elsa f'kamartek jew ħallejtix għand missierek meta kellek 5 snin? Forsi jekk tgħinni u tieqa' fit-taqtaq fil-vojt inkun nista' niftakar, daqshekk paroli, okej? Okej! 1, 2, pak il-majsu, 3, 4, knock at the door. Pak l-ħinqa. Et niftakar f'xi ħaġa, tronċ. Xed tiftakar, tiġix binnekta? Homework ta' numbers. Meta intu għammok kontu tixorbu li s-sentimenti mqazza ta' moħħiet tantaw il-numri waqt li tagħmel il-homework. Darba niftakar missierek kien xolta bil-lejl, u għammok qajmitek mieni biex tlestu l-homework. Għafol jekk kien għadu ma ġiex mix-shift. Niftakar kellek il-dik l-Elsa f'idejk. Ma jibbujta, xara, oggi ma ħagħan fi skola, ħalli tkun li titna brava, ok?
ċara, eh? ċettela. ċettela. Mux affarik. Ma kellini għaw. Għetlek, mux affarik. ċettela, fejmu l-istuġi miegħi. Għalfejna t-tik t-tama. Lek t-tindaħħajx. Mur. ċnam bik li lek. Nitla. U t-tifla l-miegħi. Għan għamil tabburu jħil ma smajtekx. Għetlek nitla u t-tifla l-miegħi. Kos, għat ma sawtek li l-għux? Taf xnafton, li kull moment li jimsensija huwa moment għawġiħ. Uġiħ ta' dwejja, ħtija, vojt, tu mistoqsijiet. Imbagħad naqbad dak il-misħut mowel, nixejl wifi, u kelba tant miegħi nnifsi, nidħol Facebook. U fil-ġurnata tal-Father's Day iktar u iktar. Kulħadd jixxowja ma' missier. L-aqwa naqalgħu il-likes u l-qlub. U jekk ma nifirħilhomx dan nies jien arroganti u għajjura. Imma ma jiex nifra għal ħadd ieħor. X'taq? X'taqt ħafna nħobbu. It-tnejn u nwaqfu billi jkun annimal. Imma bikka tifla bela kon. Moħni biex naqal kartun. And once again the day is saved thanks to the Powerpuff Girls. Imxtaqt ikbu moħono. Nistaq sarpa ġurnata. Nishtiq il-ħob. Immissa sejt kif. Suppost għandu ġerret id-muħi ġifiri jien. Jisa. Ma nafx kif tixtiq tista' tħobb sadist. Għatma mill-li xejlili. U intu kol ma mill-ġejn. Ħallejt kollox jiġri qoddinek. Ja bicċa tifla. U għadek. X'nista nagħmel? Issa xejn hi l-ħaq taffiċta. Il-mara vera ma tistħix ta'. Iva kienet tiġi jommok ħdejk u kont induna x'inhu jiġri. U ma tagħmel xejn. Qatt ma rajtu jerfa' jdejh dawn l-affarijiet ma kinux jiġru quddiemi. Kif stajt tagħmel xi ħaġa? Ċerta! Ċerta li qatt barajtu l-baltila! Nofsta lejk! Għaliex sabintek! Nelmonijiet! Xitin il-konsulta? Forse ma rridix tilab dik il-pupa jen. U għallim raġuni, spiegħali. La mandenni għal xuħar tajt li mux affari. Inti t-konsulta, ma jimmat t-xila xaħġa? Jien nafxan da bżon il-pupa. U jien le? Le! Sempliċi, le! Inti ma tafix il-pupa. Dik il-pupa xtaqta ħafna. U inti biex tifem, laqqa t-bissafa, u nalla ħanajde, għax ti uħor ċiġu bella tħalek tkun. So kemm mux t-ġajek minn ħagħu. Kif titkellem fuqha? Barra martek il-ħatja, eh?
ħaq ismi li tija jisa Mitlekx li jintħat, jifimni għal darba Jim, mandiċ għal fejn jifmek Mintiċ bżonni Ġiġibi Pauline Pauline Le Pauline, mux sebi għalek Imma Kerin għandamni Għaddisi Pol, għaddizzan, uħadib għaddija bija Nikzak il-kuxċenza Nikzak il-kuxċenza, bizzejiet, iqaf Mux sa tajtix għaddi Ujjeġġieb paskem tesaħġa Jezzakajtni għawġew, mux taħtem il-biss Inżej Mux biex kukod il-toħsima, mux taħtem mura għadem għal-daħsek Issa għajtaj diek, għara l-waqajt, għara l-dub, għara l-dub l-għetet għal-fijaw, eh? Imma, irrit inkun idiota biex naqalbu kumbat, ċambara s-tħalek Per kollux, jina għandix naħmel issa Sittam il-taqba b'n negozi tal-ħjata, ma flossi neġi bama Iva ma t-tiflajin il-rabbija, emmiġi ma l-ħra, reġab t-tajt etta għal il-dakem, x-ismu, Twani Għalettax kem għal-Bondrik, eh? Għara jinta, ma xiex poli ħabba. Laqqas nistab xej. Flib kik konna ma t-tabib għal-inna li dik parti mill-izvillu. Ħafna t-fajja raw kif jamlu sens mill-istress li kun għaddejjin minnu. Fil poli. Jien, mux beqsibni nrabbi mġini. Jien t-tkellim fuqa, iqaf għawija kontri, taħlox problemi li memx. Jien najt li rritu li joġobni, u jint mun tqallek ma dik. Mux mija kada taħdew għara kolli. Ġax nissek mija. Mintix se twaqqafni. Anzi, se nwaqfek jien. U drastikament. Eh? Ma morġ maħħa! Ma ħadd fos maħħa, eh? Mela mur issa! Mur! U jekk tazzarda tajt biex għandi nagħmel, immur fil-kamra tajja. Naqgħod tinbiċċa wara s-sapuba u naqta la rasa bl-inqas tal-ħjar. U kollox, dak l-inqas sandi jkun. Ma jfett il-leċ! Ammetti jekk intraġel! Ammetti l-ħadd tosmaħħa! Ejja! Ammetti jekk intraġel! X'ha tagħmel, Pauline? Oh, su! Insemmilek il-pupa, Ritz, biex tiġi saqajt madarek il-nofs najċi. Anka pupa, ġabitek f-posto, jo baħna l-lini. Jo, te l-fetx uħda ma l-kollega. Għaj, l-lini ta' te għas, għaj, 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 Kidbet. Seta. Tifla l-mijie. Mandek xċans. Etlek tifla. Mijie. Għadna naqalbi. Għani jistajt jimana. Jiġi, imma mbasa taqoddu bil-qalb nejni jintom, ja? Dabi, imma xinu jiġi jie.
ما تكبر تكون تافه.